Il-Prim Ministru Robert Abela żvela li sa issa 75,000 persuna kisbu l-vouchers tal-100 € b'mod diġitali. Il-Prim Ministru kien qed jitkellem dwar iċ-ċertifikat tal-vaċċin u spjega wkoll kif il-Gvern qed jerġa' jagħti stimulu ekonomiku permezz tal-vouchers. It-tieni round tal-vouchers ifisser 50 miljun euro ta' investiment fl-ekonomija. Nemmen fil-prinċipju li ninvestu fin-nies hekk għamilna u hekk se nibqgħu nagħmlu. Sal-bieraħ kienu 75,000 dawk il-persuni li niżlu l-voucher tagħhom b'mod elettroniku biex hekk ikunu jistgħu jibdew isarfuhom mill-ewwel bħallum ġimgħa. Dawk li ma jniżluhomx malli ma jagħmlux id-downloading b'mod elettroniku jirċevuhom eventwalment bil-posta. Fl-aħħar skema ta' vouchers li tqasmu tul l-2020 għal kull euro li l-poplu nefaq bil-vouchers nefaq euro ieħor. Intant fl-istess konferenza tal-aħbarijiet, id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fern ħabbar li l-każini se jkunu qed jiftħu mis-6 ta' Ġunju flok mis-7 ta' Ġunju. Irrid nagħmel parentesi żgħira u ngħid illi hawnhekk ilqajna talba illi kellna minn numru ta' soċjetajiet tal-festi tal-banda illi għandhom propju l-festa tagħhom fis-6 ta' Ġunju. U allura l-ġurnata tajna konċessjoni illi f'dal każijiet il-gazini u allura din battopplika l-gazini kollha minflok jiftħu fis-7 ta' Ġunju jistgħu jiftħu fis-6 ta' Ġunju. Intant id-Deputat Prim Ministru spjega wkoll li ċertu appuntamenti tal-loti tal-vaċċin li ġew posposti se jkunu qed jerġgħu jingħataw hekk kif it-tnejn waslet tkun sinja ta' 36,000 doża tal-vaċċin tal-Pfizer.